Il-GRTU għal darb'oħra insistiet li għalkemm minn dejjem qablet mal-prinċipji wara s-sistema penali tal-punti kif ukoll li hija tal-istess fehma li aktar attenzjoni u sigurtà fit-toroq Maltin huma ta' interess għal kummerċ, madankollu fi stqarrija esprimiet it-tħassib tagħha dwar l-implementazzjoni tas-sistema. Huma saħħu li din is-sistema spiċċat billi kienet leġiżlazzjoni oħra li tpoġġi piż żejjed fuq is-sidien tal-kumpaniji u ħwienet b'mod inġust. Il-GRTU spjegat li sfortunatament din il-liġi magħmula b'mod maġġel spiċċat iġġenerat aktar problemi li mistennija jikkawżaw konsegwenzi serji. Il-GRTU sostniet li sa mill-bidu tas-sistema tal-punti penali kellha laqat mal-awtoritajiet u ministeri konċernati sabiex jiġu diskussi kwistjonijiet varji li qed jiġu kkawżati lill-membri tagħha. Madankollu xarejn wara jidher li sar progress ftit li xejn. Fl-istqarrija ġie spjegat li l-awtoritajiet jidhru li l-kwistjoni mhumiex jeħduha bis-serjetà biżżejjed filwaqt li l-poplu qed jitlef il-liċenzji kawża ta' kontravenzjonijiet li allegatament ma twettqux. Ġie spjegat li dawk li għandhom numru konsiderevoli ta' vetturi jew għandhom vetturi tal-kumpanija reġistrati taħt isimhom qed jiġu kkunsidrati bħala l-persuni responsabbli u għaldaqstant jitilfu l-liċenzja tas-sewqan kawża ta' terzi persuni. Il-GRTU saħqet li s-sidien qed jispiċċaw f'pożizzjoni li jridu juru li huma innoċenti u li ma wettqux il-kontravenzjonijiet huma stess. Għaldaqstant, il-GRTU ħabbret li matul din il-ġimgħa ser tkun qed tiltaqa' mat-Transport Malta u l-LESA bil-għan li jieħdu azzjoni dwar din il-problema mill-aktar fis.